Ir-rapport tal-Awtur Ġenerali jelenka diversi riformi pożittivi fil-ħabs fosthom l-ordni, l-organizzazzjoni, l-indafa u tnaqqis sostanzjali fl-abbuż mid-droga. X'fehma għandkom bħal taqsima fuq dan ir-rapport? Iva, naturalment sodisfatti il-għala, għax bħalma kulħadd jaf, sfortunatament l-Awtorità tal-ħabs u l-ħaddiema għal dawn l-aħħar ġimgħat kienu attakkati kontinwament minn xi wħud u allura ċertifikat bħal dan li ġej mill-Awditur Ġenerali illi huwa awtorità rispettat minn kulħadd jimlik bil-kuraġġ. Jimlik bil-kuraġġ, kuraġġ li dawn il-ħaddiem għandhom bżonn għax naturalment dawn l-attakki kulħadd min hu ta' rieda tajba jaf li huma attakki huma insensati, huma attakki li mhux xieraq li jkunu fuq dawn il-ħaddiema. Dawn il-ħaddiema kienu parti minn dak il-progress għax ħadmu b'mod kollettiv, għax kienu dixxiplinati, għax kellhom il-backing tal-Kulunell Dalli għal dawn is-snin għall-aħħar snin u allura dak ir-riżultat kien pożittiv propju għax kollox jorbot mad-dixxiplina. U nutli l-affarijiet l-oħra kollha ta' riforma jkollok l-aqwa pjan jekk il-bażi ta' id-dixxiplina titlifa. U dan għall-inqas dal-mument illi forsi l-ħaddiema jistgħu jħosshom ftit demoralizzati għall-attakki li kellhom huwa ta' sodisfazzjon kbir. Ma ninsewx aħna bħala Union daqs ġimagħtejn ilu irċevejna ċertifikat permezz tal-petizzjoni dawn il-ħaddiema iffirmaw b'apprezzament lejn il-Kulunell Dalli. Issa daw il-ħaddiema għandhom huma ċertifikat. Din id-darba huwa mill-Awditur Ġenerali u dan naturalment jimlik b'sodisfazzjon.